Dettalji dwar laqat li suppost saru, somom maqbula, motivazzjoni għad-delitt u anki teddid. Storja elaborata u mirquma sew dik li kellu jirrakkonta Jorgen Fenech li nsab suspettat f'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Storja li kellu jirrakkonta l-investigaturi fuq istruzzjonijiet ta' Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat. Daw l-istruzzjonijiet għaddew minn Schembri għal Fenech permezz ta' ittra moddija minn Adrian Vella, it-tabib kemm ta' Keith Schembri kif ukoll ta' Jorgen Fenech. Adrian Vella kien ammetta mal-pulizija li Keith Schembri kien għadda ittra lil Jorgen Fenech meta dan tal-aħħar kien l-isptar taħt arrest, iżda l-ex Chief of Staff baqa' jinsisti li ma tal-ebda ittra lit-tabib Vella biex jgħaddija lil Jorgen Fenech. Il-kontenut ta' din l-ittra kien żvelat mill-portal Lavin Malta u jikkonferma li Keith Schembri kien qed jipprova jitfa' d-delitt f'ħoġor l-ex Ministru Chris Cardona. L-ittra tikkonferma dak li kien diġà ħareġ fil-medja u fil-qrati li Jorgen Fenech ingħata istruzzjonijiet biex jgħid lill-pulizija li Chris Cardona kien tkellem ma' ċertu Tony magħruf bħala Tony Liblaħ biex jiltaqgħu f'bar fis-Siġġiewi. L-ittra tkompli li Chris Cardona kien qed ipoġġi pressjoni fuq Fredu, referenza għal Alfred De Giorgio, biex jeħilsu minn Daphne Caruana Galizia kemm jista' jkun malaj għax kienet se tħarbatlu il-kawża tal-libelli kien fetaħ kontrija dwar l-allegata żjara fil-burdell Acapulco fil-Ġermanja. Dejjem skont l-ittra Chris Cardona suppost offra 300,000 euro, iżda De Giorgio rrid liċenzja fil-Freeport biex ikun jista' jdaħħal xorb u tabak bil-kontrabandu. Eventualment Melvin Teuma jidħol fl-istorja u skont l-iskript allegatament miktuba minn Keith Schembri, Melvin Teuma kien iltaqa' ma' Jorgen Fenech frazzett u d-diskors waqafu l-kitbiet ta' Daphne Caruana Galizia u li qed tikteb affarijiet dwaru. Jorgen Fenech kellu jgħid lill-investigaturi li ftit wara Melvin Teuma sab lil Fenech Port Tomaso ftit qabel dejħel għax-xogħol u qallu li Caruana Galizia spiċċat u jħalli fideh. Fenech suppost iwieġeb li hu ma jagħmilx dawn l-affarijiet. L-ittra tkompli li Jorgen Fenech kellu jagħti l-impressjoni li hu nqabad f'sensiela ta' ċirkostanzi li ma setax iwaqqafhom u li saħansitra li l-flejjes li kien ħallasom għax safa meddet. Wara li seħħ id-delitt l-ittra tkompli li Fenech kien sab lil Melvin fejn lukanda Hilton u talbu 120,000 euro biex jitħallsu xi nies. B'Teuma allegatament jgħidlu li jekk ma jħallas u jispiċċa jgħaddi minn dak li għaddiet minnu Daphne Caruana Galizia. Fenech eventwalment ħallas. Ftit wara li saru l-arresti tal-aħwa De Giorgio ta' Vince Muscat f'Diċembru 2017, Teuma kien sab lil Fenech u staqsih għalfejn kixifhom. Fenech iwieġeb li ma setax jikxef lil min ma jafx. L-ittra tkompli kif fix-xhur ta' wara l-arrest tagħhom Melvin Teuma allegatament baqa' jirrikatta lil Jorgen Fenech permezz ta' recordings u li mażmien dan ħadlu mal-450,000 euro u li ġielu jtieħ permezz biex iħaddem it-tieni vettura tat-taxi fil-lukanda Hilton u biex iwaqqa l-appell għad-direct order li jingħata lill-każino tal-lukanda Westin. Dan kollu wassal lil Jorgen Fenech biex allegatament jaqaf il-vizzju ta' droga u kellu jmur għar-riabilitazzjoni darbtejn sakemm f'Novembru tas-sena li għaddiet aktar minn sentejn wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Melvin Teuma kien arrestat. It-traskrizzjoni tal-ittra pubblikata minn Lavin Malta turi partijiet ingassati u bil-korsiv. Dawn kienu partijiet mill-ittra li allegatament inqataw u kienu miżjuda rispettivament minn Jorgen Fenech.